Fl-aħħar 3 snin 8,000 persuna li ma kinux foqra spiċċaw f'riskju ta' faqar. Dan ħareġ mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Kummissjoni Ewropea. Fl-2008 total ta' nies li kienu f'riskju ta' faqar kien ta' 80,000 ruħ, waqt li 3 snin wara dan tela għal 88,000 persuna. Dan ifisser illi nies li sabu ruħhom f'riskju ta' faqar żdied b'10%. Din iż-żieda tpoġġi lil Malta fost l-10 pajjiżi bl-ogħla żieda flimkien ma' pajjiżi bħal Spanja, il-Greċja u l-Irlanda. Iż-żieda ta' 10% fil-persuni f'riskju ta' faqar f'Malta hija ferm ogħla mill-medja Ewropea ta' ftit iktar minn 2%. Fi stqarrija d-deputat mexxej Laburista Anġlu Farrugia qal li dan huwa ċertifikat ieħor ta' falliment fil-politika soċjali ta' Gonzi-PN, riżultat tal-insensittività tiegħu għal bżonnijiet tal-ħafna biex ikun jista' ipaxxi ftit. Anġlu Farrugia qal illi Gonzi-PN qed iffalli l-miri stabiliti mill-Unjoni Ewropea għas-sena 2020 fejn il-pajjiżi membri qablu li jnaqsu l-ammont ta' persuni f'riskju ta' faqar b'20 miljun. Gvern Laburista ġdid huwa kommess li jilħaq it-targets tal-istrateġija tal-Ewropa li naqsu l-faqar u dan ikun l-iktar impenn qawwi ta' pajjiżna biex pajjiżna jerġa' jiġi eradikat totalment il-faqar.